Il-ġimgħa filgħodu, il-poplu Brittaniku stembaħ għall-ewwel darba f'70 sena mingħajr ir-Reġina Elisabetta II fit-tmum tal-pajjiż. Dan seħħ fl-isfond ta' ċirkostanzi storiċi fir-Renju Unit, ikkaratterizzati minn bidla tal-Prim Ministru u numru ta' sfidi li qed jaffaċċja l-pajjiż fosthom kriżi tal-għoli tal-ħajja u oħra tal-enerġija. Minkejja l-fatt li r-Reġina Elisabetta ma kellix ir-rwol politiku biex tindirizza dawn l-isfidi, il-familji Brittaniċi kienu jħarsu lejha bħala simbolu ta' stabilità. Il-ġimgħa indaqqew bosta niepen madwar il-pajjiż u kien hemm ukoll numru ta' ħwienet li għażlu ma jiftħux il-bibien tagħhom bħala sinjal ta' luttu. F'Londra l-atmosfera nħasset sew li kienet waħda differenti mis-soltu. Fost il-Maltin li bħalissa jinsabu Londra u li marru qudiem il-Palazz ta' Buckingham mal-aħbar tal-mewt tar-Reġina kien hemm Silvana Farrugia, Maltija li waslet ir-Renju Unit tal-btala mal-familja tagħha il-bieraħ stess. Silvana Farrugia spjegat lil One News dak li raw u l-familja tagħha l-ħamis qudiem il-Palazz Buckingham. Malli dinja saret taf li Reġina Elisabetta kienet ħadet l-aħħar nifsijiet tagħha. Aktar tard wara nofsinhar il-bieraħ ħalħab ta' 6:30 qisu ta' filgħaxija stajna ninnutaw li l-bandiera tniżlet mezzassa u n-nies bdew ġejjin u jpoġġu l-ewwel bukketti tal-fjuri. Irrakkuntat kif waqt li kienu qed jinġabru aktar nies u ġurnalisti qudiem il-palazz kien hemm mument sabiħ fl-isfond ta' din it-telfa traġika u d-dieqa li bdiet taħkem lil Londra. Il-folla b'mod spontanju kantat God Save the King. In-nies daqqa waħda qishom realizzaw li dawn għalkemm tilfu ir-Reġina li tant kienet maħbuba tagħhom issa għandhom re ġdid u b'mod spontanju infexxew ikantaw l-innu God Save the King u wkoll imbagħad ċaċċipa lir-Reġina. Silvana Farrugia tkellmet ukoll fuq l-atmosfera tal-ġimgħa filgħodu f'Londra. Hija nnotat li mħabba li għandu l-poplu Brittaniku għal mara li għal dawn l-aħħar 70 sena rat kull tip ta' sfida jolqtu lil pajjiża waqt li mexxiet lin-niesa b'kuraġġ. Dalgħodu l-atmosfera ma tantx inbidlet minn dik li kienet il-bieraħ fil-għaxija li stajna ninnotaw illi n-nies baqgħu ġejjin, baqgħu ipoġġu l-fjuri u kien hemm ukoll mumenti emozjonanti fejn nistanna naraw in-nies janqu lil xulxin, jisom qegħdin isabru lil xulxin għat-telfa tar-reġina tagħhom.